Kien One News li kmieni tnejn filgħodu żvela li l-persuna f'idejn il-pulizija brabta mal-qtil ta' Pollakka ta' 29 sena huwa Ebner Akulina. Huwa għandu 20 sena, jgħix iż-Żejtun u huwa s-suspettat li qatel lil-mara. Fi stqarrija l-pulizija qalet li s-suspettat jinsab fl-isptar Monte Carmeli u għalhekk il-pulizija kellha tissospendi l-interrogazzjonijiet tas-suspettat. Is-suspettat ittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie investat minn tabib. It-tabib irrefera lil allegat qattil lejn l-isptar tas-saħħa mentali. Il-pulizija kkonfermat li l-vittma hija Polina Marija Dembska. Hija kienet qiegħda toqgħod f'hostel f'Taslima u kienet f'pajjiżna bħala studenta. Nifmu li Ebner Akulina ġie arrestat mill-pulizija wara li qajjem kommozzjoni fil-Knisja tal-Balluta f'Taslima. Allegatament Akulina tela fuq l-artal u qaleb sedja u leġiju. Filwaqt li ħasat lil dawk kollha li kienu fil-Knisja jistennew biex tibda l-ewwel qudiesa tal-ġurnata, nifmu li raġel li kien preżenti ħareġ lil Akulina barra mill-Knisja. F'dan il-waqt jista' jagħti il-każ li Akulina lissen xi kliem dwar l-omiċidju f'Taslima. Intant ftit tal-ħin wara li nstab il-kadavru ta' tfajla, One News żvela li tfajla nstabet imneżża mill-ħwejjeġ u jista' jkun li ġiet stuprata. Frasa nstabu wkoll xi ġrieħi. Fil-fatt dettalji li għandu fideh One News juru li allegatament is-suspettat stupra li tfajla u din mietet waqt l-allegat stupru. Sorsi qrib l-investigazzjoni żvelaw ma' One News li persuna lemaħ li żagħżugħ suspettat fuq it-tfajla u din la bdiet tajjat u lanqas tirreżistih. Nifmu li awtopsja li saret fil-jum ta' tnejn fuq il-kadavru għandha tistabbilixxi iżjed fatti. Sa issa l-pulizija timxi fuq it-teżi li s-suspettat u l-vittma ma kinux jafu lil xulxin. Il-pulizija tinvestiga fejn kien is-suspettat qabel is-sejba tal-kadavru fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima. Nifmu wkoll li Dembska kienet tmur titmal qtates li kienu jinġabru fil-ġnien u ta' spiss kienet tkun fl-inħawi tal-ġnien. One News għandu informazzjoni wkoll li Dembska kienet pjanata li tħalli pajjiżna jumejn qabel inqatlet, iżda żjara tagħha f'pajjiżna ġiet imġedda b'ġimagħtejn. Intant, Gordon Manchet ta' River of Love iddistakka ruħu mis-suspettat li hu mifhum li ġieli attenda xi attivitajiet ta' River of Love. Manchet saħaq li Akulina qatt ma kien parti mir River of Love. Rapporti qed jgħidu li s-suspettat qal lill-pulizija li huwa kien manipulat mix-xitan meta qatel lil Dembska.